Aktar kmini fil-program smajna arranġament muzikali fuq tema ta' Mozart. Kif ukoll l-idejat ta' dawk iż-żgħażagħ li ppreżentaw dik il-biċċa xogħol. Ngħaddi fuqek, Maestro Paolo Grech Kjoġbok, x'inhi l-opinjoni tiegħek fuq dak li jagħmlu dawn iż-żgħażagħ? Taħseb li nistgħu naqbdu xogħol ta' kompożitur stabilit u mbindluh? Wieħed jista' jagħmel kollox. Issa tittara l-approach li wieħed jieħu biex jagħmel xi ħaġa. Kemm tista' tibni, kemm tista' tfarra kull ma trid. Issa dana li jagħmlu huma jidhir li jiena illi anke speċjalment mir-risposti li tawk għal dak id-domandi, illi t-tlieta waqgħu fuq idea waħda, bażi li hija l-preokkupazzjoni ta' kwalunkwe persuna li taħu parti f'xi ħaġa kreattiva, x'inhi, kif se tikkomunika. L-għala daw preokkupati daqshekk biex jikkomunikaw li ż-żgħażagħ tal-lum Mozart. Sama wes. X'jafu fuq Mozart u x'jafu fuq dak li qed jagħmlu. U ppruvaw jikkumminaw żewġ affarijiet huma kważi dijatralment opposti. Waħda għandha storja u l-oħra għandha oħra, waħda żviluppat mod u l-oħra żviluppat biha. Issa huma sempliċiment qegħdin jagħmlu jaqbdu l-antik ngħidu Mozart u jagħmlu sovrappożizzjoni b'xi ħaġa ritmi li smajna llum li anki li huma xejn ġodda li hija superimposition. U superimposition hija fatt per se, però la tispjega lek ħaġa u laqqas l-oħra. Il-ħsieb dejjem imma huwa biex waslu messaġġ ħanajdulu messaġġ ta' Mozart bil-mod kif jara huma. Dak huwa ħsieb wara, jiġifieri. Infatti x'hemm pożittiv fiha jew forsi. Pożittiv il-fatt li huma jaraw hekk huma jeżistu. Iżjed minn hekk għalija m'għandu l-ebda sinifikat artistiku. Jiena nismagħhom u mbagħad pa' speċi se jħalluli x'kemm tallimt fuq Mozart bihom, kemm tallimt fuq dak li qed jagħmlu huma, jħalluli question mark kbira, żewġ question marks. Daqs li kieku wieħed irid jistudja n-natura jew l-ħajja tal-iljun u jlibsu ġilda ta' ħmar u joqgħod jistudjah. Tafi, qed jagħmel superimposition, persa tista' tkun umoristika, tista' tkun sarkastika, tista' tkun ironika, jista' jkun komment. Imma dal-komment iħalli kontinwament questions miftuħin. Ċe mhijiex soluzzjoni. U jista' wieħed anki jaċċetta dak it-tip ta' approach u jħor jgħid le mhux jħodni mkien. Nirringrazzjak Paolo. Naħseb nista' ndur fuqek Alfie Fabbri. Naħseb m'hemm bżonn nagħmel lek il-mistoqsija kif ġa smajt. Jina l-komment tiegħi huwa li l-fatt li xi ħadd jaqbad mużika antika fil-każ ta' Mozart u jtieha libsa ġdida, kif ħarsu lejha ż-żgħażagħ illum, għalihom hija xi ħaġa avventuruża, avventuruża għax qed jaqbdu melodija li ħafna drabi semgħuha mingħand il-ġenituri u jafu li din hija xi mużika li għandha storja twila. U ma jippruvaw jaddattawha u jdoqquha bl-istrumenti tal-lum, kif iħossu llum fl-ambjent propju tagħhom illum il-ġurnata. U jien nemmen li importanti li din tibqa' ssir, dina ma ssirx biss fil-każ ta' mużika bħal mija ta' Mozart, issir anki f'każ ta' mużika ta' snieniet oħra li llum il-ġurnata qed huwa libsa ġdida u differenti. Żgur li meta jaslu biex jieħdu din id-deċiżjoni il-żgħażagħ illum aktar forsi jsibuha diffiċli għax jaħsbu li din it-tip ta' mużika forsi tista' tolqot il-ċertu nies li huma ma jixtiequx li jindirizzaw. Mentri llum il-ġurnata aktar sirna nafu li aktar mal-mużika bħal kwalunkwe ħaġa oħra ta' l-arti u espressjoni qed tipprova tindirizzaha bl-aktar mod wiesa dak il-messaġġ li trid wassal inse twaslu b'aktar mod sod. U naħseb li huwa tajjeb li naqbdu l-mużika tal-passat fil-każ ta' Mozart u intu għadina l-libsa ġdida għax bekk nkunu qegħdin mhux neħlu biss fil-żminiet tagħna u qed naħsbu biss fiċ-ċirku ta' żminiet propju viċini tagħna, iżda anke qed immorru lura fuq kollox meta wkoll ċertu kreattività bdiet forsi fi żminiet differenti. Ser nitkellmu fuq l-iżvilupp tal-kunċerti għall-pjanu u orkestra minn żmien Mozart sal-lum. Miegħi fl-istudio għandi l-professur Charles Camilleri u l-isturmast Paolo Grech. Nista' nibda minnek Charles. Għajdilna fil-qosor qabel Mozart nistgħu nitkellmu fuq kunċerti għall-pjanu u orkestra. X'taw Bach u Haydn għal din il-forma ġdida? Jiena naħseb illi Bach
kontrubit ħafna dik li jgħidu la perspective fil-mużika, ġifieri depthness li hija l-istess bħall-pittura. U naħseb ta' Haydn ta' ħafna dik li ngħidu la rhythmic vitality li minna mbagħad komplit kważi kważi tiddevelopja l-mużika tal-Ewropa. Ringrazzjak Charles. Paolo, għajdil naftit, Mozart kien l-ewwel kompożitur li daħħal aspett drammatiku fix-xogħlijiet li kiteb għall-pjano orkestra. Fil-fatt, x'taħseb l-akbar kontribut ta' Mozart fil-kunċerti li kiteb? Il-kontribut ta' Mozart fil-kunċerti mhuwiex ta' tipu wieħed. Infatti nistgħu ngħidu li taqablu li semmejna issa Bach u Haydn u dawk kollha li ġew warajh ikkontribwixxew għall-kunċert għall-konċerto. Mozart ikkontribwixxa il-konċert. Inkomplu. Kull ma għamelu fil-kunċert dawk li ġew warajh m'għamlux ħaġa oħra li fħadu aspetti u żviluppawhom jew kellha taw iżjed enfasi sejn ċertu faċets imma hu kważi miss kollox. Issa qed ngħidu l-kunċert li kiteb fuq l-erbgħin kunċert. Inkomplu għax aħna mal-armalar mistoqsijiet illum. Beethoven kiteb diversi kunċerti għall-pjano orkestra. U f'dawn ix-xogħlijiet wieħed induna li Beethoven tallem ħafna mingħand Mozart. Fil-fatt, x'għandu ġdid Beethoven? X'hemm li jagħmel ix-xogħlijiet ta' Beethoven differenti minn dawk ta' Mozart? L-ewwel ħaġa il-pjanu sar il-vera pjanu fiż-żmien ta' Beethoven, minn għalija 1709 l-ewwel pjanu. It-tieni naħseb jiena li l-kulur li juża fil-pjanu Beethoven kien differenti ħafna minn Mozart. Per eżempju, Mozart jekk tħares li l-mużika tal-pjanu tiegħu issib li l-intervalli meta jkunu viċin bejn nota oħra, ġeneralment jagħmel noti jiġru, isom skali. U meta jkunu jkun slow movement, ġeneralment kien juża intervalli iżjed wisajn. Beethoven ħa daw it-tnej naħseb jiena u ħa d-drama minn tagħhom, right? U ma milhomx l-istess post fuq il-keyboard tal-pjano, di interessanti ħafna, dak li jiena ngħidlu. Beethoven isu uża li cello and viola sound għal piano, allora żar dak id-drammatiku. Ma kważi kważi Mozart tisma' jsiet dak is-sound ta' clarinet u flute. Qed tifhem xi qed ngħidin? Jiġifieri hemm dak il-kulur sabiħ. Paolo, wara Beethoven naħseb nistgħu nsemmu lil Mendelssohn, Chopin, Schumann u Liszt. Għalkemm daw taw il-kontribut tagħhom ma tantx ħallhom impatt kbir wisq fuq il-kunċerti għal piano orkestra. X'taħseb dwar dan? Dawn l-erba kompożituri fil-fatt taw xi ħaġa ġdida. Mendelssohn li unifika il-movimenti tal-kunċert klassiku u dak l-ikbar kontribut li ta' u l-kunċert tiegħu ġi bħala one piece piece of music, no? U bħala one whole piece. Bil-pjanu li f'wieħed minnhom huwa għadu ta' karattru virtuosistiku entertainment. Fit-tieni le, fit-tieni jasal iżjed biex ikun profond f'kollox, issa ta' ftit kliema x'taf. Issa, Mendelssohn u mbagħad għandna l-Chopin. Chopin diskussjoni kważi kważi għalija għax Chopin ma kellux sens la tal-orkestra u waqqas tal-pjanu mal-orkestra u li kiteb xogħol kontinu kull sena għal pjanu u mbagħad f'daqsxejn ta' orkestrazzjoni li bilkemm tista' tgħaddi għall-eżami qed tagħmel xi ħaġa, no? Imma mhijiex. Imma però kontribwixxa ħafna l-parti pjanistika fil-kunċerti wkoll u dik arridu naraw għaliha. Issem Schumann li każ uniku u menomal li kiteb xogħol wieħed biss għax xogħol uniku fl-istorja ta' importanza enormi anki jekk wieħed forsi jista' ma joġbux dak l-istil, però il-mod kif inhu magħmul, is-sempliċità tiegħu u għandu forsi l-aħjar orkestrazzjoni li qatt għamel Schumann fih. U hemmhekk fejn verament dialogu kontrasti bejn il-pjanu u l-orkestra. U liħor mbagħad liss niġu liss li qegħdin hemmhekk fil-parti fejn il-pjanu jiddomina kollox. Li l-virtuosiżmu portat għal massimu livell u l-orkestra kultant għandha importanza kbira wkoll imma m'hemmx dak il-bilanċ li hemm f'Mozart biex narġaw lura. Inkomplu, niġu għal Brahms, Charles. Brahms. Ħafna jaraw l-ewwel kunċert għall-pjano orkestra ta' Brahms bħala sinfonija kbira. Kitba grandjuża. Iżda dejjem tibqa' skjava marbuta f'kuntest klassiku. X'taħseb? Dana Brahms kulħadd jaf li kien juża formi klassiki, jiġifieri klassiċi, jiġifieri mhumiex ħaġa ġdida, sa ngħidha jien. Li tinteressani fi Brahms jiena dik li ngħidulha dik it-tikst
tiktaxxer illi kien juża fl-orkestrazzjoni tiegħu, illi fi żmien tiegħu kien jgħidulu li Brahms ma tantx kien orkestrator tajjeb, għax ma kontx kif mogħdi. U naħseb jiena dinha t-texture kien idaħħalha fil-pjanu għalhekk għandu dawk il-chords żbieħ anke fir-rapsodis tiegħu, tismagħhom daw il-chords li naħseb jien biż-żmien qatt irridu narfu illi daw il-chords influenzaw anke l-Stravinsky kif tagħmel il-pożizzjoni tal-id fuq il-keyboard. Dina naħseb dina baqa' ġejja fit-20th century. Tantu hekk li kienu jgħidu li ħafna mill-pożizzjoni tal-chords ta' Brahms fuq il-pjanu ma tantx huma addattati għall-id. Għadan aħmerijiet. Jiena fil-faċċ taqta' anke nitkellmu ftit fuq Tchaikovsky u kif ukoll fuq Bartok. Il-ħin dejjem jafas. Tax nagħlaq naħseb nagħlaq naqra bik. Stravinsky u Schoenberg. Kitbu xi xogħlijiet għall-pjanu orkestra. Fil-fatt Stravinsky għandu tliet xogħlijiet waqt li konna qed ngħidu li fil-fatt kont qed ngħidlek li inkitbu postijiet oħra, eċċetera. U għandna ta' Schoenberg wieħed li kiteb l-Amerika fl-1942. Dan il-kompożituri bdew jużaw sistema ġdida ta' kompożizzjoni, serial technique u 12 note technique. Għadina xi ħaġa malajr. Malajr, all right, hawnhi. Schoenberg bil-konċertu for piano. All right, huwa xogħol illi huwa verament neo-barokk. Tip neobarok u jgħat hemm ammirazzjoni kbira lej Bach definitivament bit-12 note system li qed juża li juża fih dana kompletament jgħat importanza iżjed f'ċertu partijiet minnu għal parti lineari però mbagħad għandu anke xi ħaġa li ngħidilha romantika l-andante li mhux ħaġa oħra ħlef melodija bl-akkompanjiet ta' sempliċità enormi li d-differenza li hemm hija li hija bbażat fuq il-12 note system imma hija ta' karattru liriċissimu. Issa, biex għadu għal-malajr. All right, għal Stravinsky. Stravinsky, Symphony for Wind, u il-Kapriċċo sewa, u l-Kapriċċo. Dawn, wieħed jgħat jarġa jgħamil reverenza lej Bach, però b'influenza Mozartiana. U jrida, u jgħamilha straightforward. Inveċi fil-Kapriċċo, fil-Kapriċċo hija ħaġa għalija u hemm ħafna kritika fuq u min jgħid li waridu u min inveċi dak kien perjodu li hu għamel xogħol ta' omaġġo lil Webern u qisu huwa l-axetiku. U ma jimpurtax minnu nnifsu. Nagħlqu hawn, nirringrazzja l-Charles u l-Paolo għal dak kontribut tagħhom. Grazzi. Bżonn illi jkun hemm aktar espressjoni f'dawk li huma strumenti, espressjoni ta' mużika. U l-istrumenti, l-keyboard instruments ta' dak iż-żmien fosthom il-harpsichord ma setgħux jipproduċu din l-espressjoni għaliex pereżempju l-harpsichord l-strings tagħha kienu plugged bħal dik tal-kiterra. Hekk. U bħal kif dejjem ġara fl-istorja, dejjem irid ikun hemm xi ħadd li jieħu azzjoni. U dan ix-xaħat dak iż-żmien kien Bartolomeo Cristofori illi amalgama l-kwalitajiet tal-harpsichord ma dawk tal-clavichord biex bekk ifforma l-pjanu ta' dak iż-żmien li kien jissejjaħ forte piano tal-18th century kien il-grave ċembalo jkoll piano e forte illi ma kienx il-kbiras kemmu l-pjanu tal-lum il-ġurnata u illi permezz tal-mekkaniżmu tiegħu l-imrietel imorru fuq il-chords allura bekk bil-different touch tal-it jipproduċi ħoss jew baxx jew inkella aktar qawwi sonorità ikollha intensità differenti bekk setgħu joħorġu l-espressjonijiet tal-mużika. U l-importanza tal-pjanu
ħarġet iktar permezz ta' Beethoven, leħqet il-quċċata tagħha Beethoven, però fi żmienu kien hemm kompożituri oħra bħal Haydn, bħal Mozart, illi ħarġu din kwalità tal-pjanu. Per eżempju, Mozart żviluppa s-sonata wara Haydn u anki kiteb ħafna xogħlijiet għall-pjanu bħal per eżempju 29 piano concertos kienu illi jinizja l-piano duet dak li aħna nsejħulu il-Quattromani li jkollok żewġ pjanisti fuq pjanu. U anki min jaħseb illi l-mużika ta' Mozart hija mużika ħafifa, hija mużika sempliċi, ikun sejjer żball għaliex permezz sempliċità tiegħu. Li mhux dejjem il-każ għaliex anki għandu xogħlijiet ħafna impenjattivi, però b'din is-sempliċità dawk it-tremoli, dawk l-ornamenti, dik il-leġġerezza tiegħu, jekk bniedem ma jkunx ippreparat biżejjed u ma jkollux teknika tajba, lanqas biss ikun jista' jifhem dan il-kompożitur. Illum miegħi fl-istudio għandi lill-Maestro Paolo Grech u lill-Reixi Barras li flimkien serin nitkellmu fuq il-mużika għall-pjanu. Paolo, nitkellmu ftit fuq Mozart. Fil-fatt nafu li Mozart kiteb diversi xogħlijiet għall-pjanu, iżda interessanti li l-iktar xogħlijiet profondi u immaġinattivi huma xogħlijiet osra. Tixtieq tgħidilna xi ħaġa fuq dan taħseb hemm xi raġuni speċifika għaliha? Raġuni speċifika hemm. Għaliex il-maġġor parti tas-sonati Mozart kitibhom għall-okkażjoni anke għall-eskuzzjonijiet privati u milli wieħed jista' jara hemm dokumenti biżejjed li xi sonati kitibhom anke huwa sejjer għal xi serata ta' ħbieb u hekk. Allura forsi ma tomx l-attenzjoni ngħidu insomma, dejjem qed nitkellmu fuq Mozart mhux l-attenzjoni ta' mużjista kwalunkwe, li forsi tom għal affarijiet oħra. Però jiena konvint. U di darba se najt jien konvint, l-ewwel darba li użajta forsi f'dal-programm, illi hemm misconceptions kbar fuq daw is-sonata li huma jidhru li huma faċli imma il-maġġor parti huma diffiċilismi anke biex wieħed jifhimhom. Li jekk ngħidu teknikament, strumentalment, pjanistikament, veru illi fihom ma għenx biex jiżviluppa il-pjanizmu. Per eżempju, m'għenx żgur daqs Clementi. Clementi kien bil-wisq iżjed il-qudiem minnu teknikament, pjanistikament. Nimxu passieħor, nħallu ftit ir-red ilna xi ħaġa. Tkellmu fuq Beethoven, kif taf tajb kif kitab 32 il-sonata, u insomma nista' ngħidu li fuq 20 sena ta' ħajtu żviluppa s-sonata minn xogħol ħejdinjan għal xogħol li nafuh ta' Beethoven stess. Nistgħu nsemmu l-Moonlight, il-Klaver, daqs kemm hemm sonati. Imma għajdil naftit il-fatt taħseb għala x-xogħol li dejjem saru aħjar. L-iżvilupp forsi tal-pjanu, forsi l-fatt li t-tarrax, forsi jenu, ma nafx taħseb. Ċertament il-meccanika tal-pjanu jenu tul-Beethoven biex.